l lum dizgrasja tħossok imnezza minn kull dinjeta meta' jieġi ġaħġek li għatma b'sarta. Automatikalment, kemm ma'l-familjati u kemm, batever, tħossok Anka kum d l l li anka biex tiġi biex tkellem, isek tibda tikdeb ek Din kienet id-dikirazzjoni tal-konsillir nazjonalista James Kauki li f'intervista esklusiva ma dan l-istazzjon zvela kif il-Partit Nazjonalista ċaħdu mill li kompli offri s-servizzi fil-Belt ta' Bormla fejn ilu jieġi elett kontinuament sa' mill-2003 mill-bidu tal-konsilli lokali u kien dejjem l-aktar wieħed li ġab voti l partit fil-lokalità kif ġiż velat d-dġa kaw kimanata lebda raġuni speċifika għal xiex il-nomina li fuq l-insistenza ta' segretarju ġenerali Michael Piccinino stess baqat għatma tresqet u d-dim l nazjonalista l-approvazzjoni. Dranke jekka ġur sħax baqenata garanzija li ma kienem lebda problemi inkluz mill-istess Piccinino u saħan sitra mill-kab Bernard n nifsu waqt il partit Nazzjonalista ħares qarrija biex jirribatt il fat li Kawki tkellem fil-pubbliku dwar din is-sitwazzjoni imbarazzanti, tal-ist qarrija kienet biss lija gideb intiża biex tatti xtur dawk li reżistew biex in-nomina tiegħu tiġi approvata. U dan propju wara li Kawki ir-rifjuta li jkun parti minn konġur oħra interna biex ittajjar il-kap nifsu kif kien seħħ l Lady Indelija bid-differenza li din id-darba skont Kawki l-affarijiet qed minn dawk li kienu wara Delija tliet snin ilu. Kawki wkoll li għajem l segretarju Ġenerali u nvolut wahda u sew f'talli manovrar ta' konġura ġdida. Jiena ċen li għajt trumma jikri bċeninu biz. Jien bekki il lum sorpris u sani prova imbur bi protest judizzjarju għax l-unika metz li għandi mux politiku u għab mot legali. Jiena diffesserat, jiena tajt ħafna minn ħajti l-Parti Nazjonalista sa kem saritlu telefonata minn uffiċjal li Nazjonalista li ħeġġu jnaqat fil-konġura biex jitneħħa grek għax biex ma kienu se jaslu mkien, kaw ki ma kienx jafx sejn għala me ta' tal-li offerta. Sadak il-ħin kont ma nafx sejn l-otnin, ġifirin, tħalt bejn il-basla u ta' minna ma nafx Ta' għeti li, tkellim nabda l-mod, pero ta' jitlu ewwel l barra, tlusma' ma jina, għat ma tħalt fihom dal-affarijiet, laqqas ta' kienem ta' delija, fil-bidla li votajt il-delija, u għemmintu kol flex bosti għaj meta ġejna għal ħismu għal dr. Bernard Grek. Għemmint li kellin dawar id-dajja għal dr. Bernard Grek, u għusar dr. Bernard Grek. Dwar il-mod kif ġit trattat kawki mill-partit tiegħu stess u kolt kellem il-Prim Ministru Roberta Bella tnejn filgħaxija fil u waqt l-attività politika bit-tema s-saħħa il maltin Però meta ta' nisman xi bħal James Kawki jitkellem, James Kawki huwa min ma jafx kunsillier tal-Partit Nazzjonalista fuq Bormla jitkellem u juri kif irriġa t-tawx, ramewx, għallu ma tistax t-kontesta maħna, li jint mandek xaktar kontribut ċtati, ta' Għax maċċettax li jkun estrem bħalum, u għax podġa l lokalità u ta' Bormla, l-ewel għabel l-interess tal-ħsara r-riduħ jimbotta. Mela man stess, mal-kandidati u konsillirati għaw stess, il-Partit Nazjonalista et jaddotta din tattika.